Il-Kunsillier tal-Pjetà Ryan Douglas Tanti b'mod immedjat għadu kif irreżenja mill-Partit Laburista u se jkun qed ikompli l-ħidma tiegħu b'mod indipendenti. Biex bekk il-Partit Laburista issa tilef il-maġġoranza tal-kunsilliera f'din il-lokalità. Dan hekk kif issa l-Partit Laburista għandu 3 kunsilliera eletti f'ismu: Stefano Savo, Sejvja Razzopardi u Carmel Grech. Il-Partit Nazzjonalista wkoll għandu 3 kunsilliera eletti: Joseph Fitzpatrick, Mark Pisani u Colin Bowman. Bil-Kunsillier Ryan Douglas Tanti jeqleb b'mod indipendenti. Permezz ta' post fuq Facebook huwa qal li fost l-oħrajn se jkun qed jagħmel dan minħabba triq li fiha sejjer il-pajjiż. Hekk kif fi kliemu stess mhux qed jara li d-direzzjoni li qed jieħu l-Gvern hija triq it-tajba. Dan hekk kif żgħażagħ bħalu qed ikollhom jitbalu biex forsi jkollhom żewġ tikmamar u jsejħula dar. Douglas Tanti stqar li huwa jħoss li dan huwa l-aqwa pass li jista' jagħmel u qed jittama li bekk jiftaħ għajnejn in-nies biex jindunaw li partit politiku qiegħed hemm għall-interess tal-poplu Malti u mhux tiegħu innifsu u ta' sħabu. Ryan Douglas Tanti qal ukoll li raġuni oħra għalfejn huwa qiegħed jirreżenja hija għax il-Partit Laburista qed jipprova jgħaddi l-abbord mit-tieqa.